F'kontroeżami għal rikors li ressaq Schembri dwar programm xarabank li fih kien se jidher li jimdebono, il-kuntistabli tax-xhieda tiegħu fil-qorti. Dan fid-dawl tal-iżviluppi li seħħew mill-ġimgħa l-hawn, meta l-qorti waqfet milli tixxandar intervista ma' li jimdebono. Schembri sostna li ġie avviċinat mill-Ispettur Herman Mula sabiex jidher fuq dan il-programm. Għall-ewwel huwa qal li ma xtaqx imur, iżda wara ddeċida li jmur. Il-kuntistabli Schembri spjega li l-għada kuntattjah l-Ispettur Mula u qallu kif fil-programm li jmiss kien se jidher li jimdebono. Huwa qal li ħadha bi kbira għax minkejja il-preżentatur Peppe Azzopardi għatta ħin twil id-dar tiegħu sabiex jagħmilu l-intervista, ma qallux li fl-istess programm kien se jidher li jimdebono, għalhekk Schembri ma ċċettax li jidher fuq il-programm. Peppe Azzopardi kien ċempel ukoll lil Schembri biex jikkonvinċih, iżda Schembri ma ċċettax. L-avukat Franco De Bono saqsa li Schembri jekk jaħfirx li jimdebono, però Schembri għażel li ma jweġibx. Is-seduta kienet aġġornata għat 2 ta' Deċembru fil-11 ta' filgħodu.